Darba kien hemm raġel u mara, Oren u Kara. Kienu jinħabbu ħafna flimkien, i tiegħu u hu tagħha. Katru ħafna. Mhux tfal, imma fjuri. Sa mal-mewt jifridna kemm qaċċat fija Oren. Tfiq ma tfiqx, tfiq ma tfiqx, tfiq ma tfiqx, tfiq. Kemm feraħ, kemm qabes. Kara ma fiqitx. Ma baqax jafda fija Oren. Ma baqajtx dak li kont għalih. Il-mewt firdithom. Fjuri. Oren qed jiżra jsaqqi jħawwel. Iva. Imma mhux bħal qabel tafux. Il-mewt qaltlu li kif ħadet il-Kara se tieħu lilu. Aħseb Oren, aħseb. Sempre viva. Mela. Iva. Sempre viva. Mela iżra saqqi ħawwel. Il-Kara ħaditha imma mhux għal dejjem. Iva. Le. Għax Oren għadu għaw.